Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal-Roħ Kelinu u Ġorġa Zammit. Ħuti ejjew inkomplu nitolbu illum is-Sibt il-Verġni Mqazza Marija biex tidħol għalina qudiem bina ħalli jseħħ il-paċi tant mixtieqa fl-art imqazza. Fil-waqt li narfu ħtijietna ejja ħuti nitolbu maħfra lil Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li l-Imqazza Marija dejjem Verġni, bit-talb tagħha tkun għalina ta' għajnuna, teħlisna minn kull tiġrid u ddaħħalna fil-għena u s-sliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, eżis, lill-Abram jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu id-dinja ma sarilthomx permezz tal-liġi imma permezz tal-ġustizzja bil-fidi. Għalhekk il-weda marbuta mal-fidi biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għal uliedu kollha, mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abram, il-missier tagħna lkoll. Skont ma hemm miktub, jiena nagħmel minnek missier ta' kotra kbira ta' ġnus, missierna quddiem Alla li fih u hemmen li jagħti l-ħajja l-mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma kellu ebda tama, Abram it-tama u hemmen u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqallilu, hekk għad ikun in-nisel tiegħek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla sar responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jaħwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzi tiegħu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu fil-kelma li ta' għal elf nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abram, fil-weda li ħalef lill-Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Għax ftakar fil-kelma qaddisa tiegħu u f'Abram il-qaddej tiegħu u ħareġ bil-ferħ lill-poplu tiegħu, bajat ta' ferħ lill-mażulin tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jekk jogħġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispirtu tal-verità jixed għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tiġdu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, ngħidilkom li kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, bin il-bniedem ukoll jistqar li huwa miegħu quddiem l-anġli ta' Alla. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jiena niġħad lilu quddiem l-anġli ta' Alla. U kull min jgħid xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu, iżda jieqaf l-Ispirtu ma jinħafirlux. Meta jeħdukom quddiem is-sinagogi u l-kapijiet u s-sitat, toqgħodux tħabblu raskom kif sejrin twieġbu jew x'sejrin tgħidu, għax l-Ispirtu Santu
jallimkom dak il-ħin stess x'għandkom tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu dal-għodu eżies bħal dejjem huwa dejjem kliem ta' kuraġġ biex iqawwina fil-mixja tagħna lejn wara Kristu. U fl-istess ħin huwa kliem li ġarna nirriflettu fuq il-mod ta' kif aħna qegħdin ngħixu. Hekk jalaq b'din is-sentenza qawwija. Meta jeħdukom quddiem il-kapijiet, toqgħodux tħabblu raskom x'se tgħidu, għax l-Ispirtu jgħallimkom dak il-ħin stess x'għandkom tgħidu. Mela f'kelma waħda, il-Mulej Ġesu qed jurina u jfakkarna li l-Ispirtu ta' Alla huwa dejjem magħna. Mhuwiex se jħallina għaliex aħna tiegħu, aħna rċivejnieh fil-Magħmudija. U allura x'kif għandi ngħix jien? Hawnhekk ir-risposta u li tiġi wkoll għall-ewwel parti tal-Evanġelju. Billi nħalli l-Ispirtu jmexxini. U l-Ispirtu ma nxekklux kif ħafna drabi jiġrielna nistħi inkun xut ta' dak li nemmen. Nistħi nuri li jiena ta' Kristu. Affarijiet żgħar imma jfissru ħafna. Ħansemmi eżempju wieħed jew tnejn. Kemm minna għadna nroddu s-salib quddiem l-oħrajn. Dħalt f'restorant, ħadd jiekol, kemm minna nieqfu u nroddu s-salib. Kemm minna din it-talba ta' qabel l-ikel jew it-talba ta' filgħodu qed ngħiduha fil-familji tagħna. X'eżempji qegħdin nagħtu aħna lill-uliedna? Jew qegħdin nagħtu il-kontlarju. Il-kliem fil-vojt, id-da, il-kliem blostja u il-Madonna u l-Qaddisejn. Jew nitolbu l-Mulej Ġesu iżjies biex ma websewx qalbna għal ħidma tal-Ispirtu fina. Biex hekk inkomplu bil-mixja tagħna warajh u nkunu xhieda ta' dak li nemmnu. Tajjeb infakkarkom li meta aħna nagħmlu l-festa lil Qaddisejn martri, il-kelma martirju tfisser xut ta' Kristu. Dawn ħutna taw xhieda tal-fidi tagħhom saħansitra sakemm ċarċru demmhom. U aħna ħafna drabi nistħu inroddu salib fuq mejda tal-ikel. Mu bil-wifqa, Ħuti nresqu it-talbit tagħna lill-Alla l-Missier. Jitolbuk Mulej biex f'dan iż-żmien tas-Sinadu inti tibgħat bil-qawwa kollha tal-Ispirtu tiegħek fuq il-Papa, is-saċerdoti, il-lajċi li qegħdin jieħdu sehem f'dan is-Sinadu biex ikomplu jmexxu l-Knisja tiegħek għad-dawl tar-rieda tiegħek. Nitolbuk Mulej għal paċi fl-art imqazza. Għamel li s-setanin kollha tal-art jaslu biftehim ħalli s-Saltan il-paċi nitolbu.
Nitolbuk mulej għal morda eżies tagħna. Għamel li huma jsibu persuni madwarhom u qrib tagħhom li jagħmlulhom il-kuraġġ biex hekk ikomplu bil-mixja tagħhom warajk, fiduċjużi fl-imħabba u fl-għajnuna tiegħek. Nitolbuk mulej għalina il-koll sabiex ma nxekklux l-Ispirtu Qaddis tiegħek u hekk inkunu xhieda tas-sew ta' dak li aħna nemmnu u nistqarru. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej dbirek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li huma jikbru fl-għarfien tal-kelma tiegħek u fil-fedeltà tagħhom lejn xulxin. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamissier dawn it-talbiet li l-familja tiegħek dal-għodu miġbura hawn madwar l-artal edha tressaqlek. Kompli kun għalina il-manteniment tagħna bil-kelma tiegħek u bil-ġisem qaddis tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' Omm ibnek. Atina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal
ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xxiret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej nixandru bil-ferħ għaw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. Mitċo kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu t-talba li tagħna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, it-talba li fija nitolbu li tiġi saltnatu. Ħassalta nfostna il-paċi, billi aħna wkoll namlu il-ħila tagħna billi naħfru lil xulxin, ngħinu lil xulxin u hekk inkunu wkoll strumenti tal-paċi. U għalhekk ngħidu missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub mimħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-om għaddisa ibnek. Inti tajtna sem il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tijek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni. Bi Kristus jedna. Nejdu tleta famarijiet għal paċi fl-art imqazza. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.